Illum se ngħid sentenza waħda biss. Għandi fiduċja sħiħa fis-Supretendent tas-Saħħa Pubblika, fiduċja sħiħa fil-Ministru għas-Saħħa, fiduċja sħiħa fil-frontliners kollha tagħna li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa. U nistedinkom illum tagħmlu l-evalwazzjoni, jiġifieri tqisu x'qalulna f'dan l-aħħar xhur. U x'qed jgħidu llum dawk li huma kritiċi ta' kull deċiżjoni li jagħmel il-Gvern. Nhar il-ġimgħa li għaddiet kien hemm kumment li sinċerament ħasadni. Kumment minn esponent ewlenija tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil u ta' Bernard Grech li lill-Professur Charmaine Gauci tafu x'qaltilha. Ftit forsi qabduh x'qaltilha. Qaltilha ħalli l-ħadd ieħor imexxi il-pjan tal-vaċċinazzjoni, tat-tilqim. U int tmur ixrob ix-xampanja. Hekk qaltilha. U dil-persuna naturalment tistgħu taqraw x'kitbet fit-Times, u s-siru tafu min hi u kemm hija viċin Simon Busuttil u viċin il-fazzjoni ta' Bernard Grech li sal-lum ninnota li għadu ma ħareġx kontriha u jiddistakka lilu nnifsu minn dik il-pożizzjoni lill-Professur Charmaine Gauci li m'għandix għalfejn noqgħod insemmi x'għamlet għal pajjiżna f'dan l-aħħar xhur. Tgħidilha warrab u mur ixrob ix-xampanja. Dik is-sens ta' superjorità u arroganza li hemm min jaħseb li għandu dritt li jitkellem bih f'dal pajjiż. Li lil-persuna li iva insellmilha ta' kemm kienet dedikata fil-ħidma tagħha jiena fis-sigħat li tat minn ħajjitha għal dan il-pajjiż. U kemm kienet lejali fil-ħidma tagħha, kemm ma rat xejn bħala prijorità li fil-ħarsin tas-saħħa tan-nies u li titkellem magħha b'dak il-mod. U waraw id-differenza. Kien hemm episodji fejn iddibattejna flimkien naturali. Alla ħares pandemija kontinwament ma titkellimx, alla ħares. Imma dejjem id-deċiżjonijiet li ttieħdu kienu bi prinċipju wieħed. Fiduċja sħiħa fl-awtoritajiet tas-saħħa. Bħala gvern x'għamilna. Lill-Professur Gauci tajni ġieħ ir-Repubblika. Għax hekk kien jistħoq ilha.